L-Unjoni Ewropea kellha kliem ta' tifħir għall-aħbar li Malta huwa l-ewwel pajjiż fl-Ewropa li laħqet l-immunità għall-virus tal-COVID-19, tragward importanti waqt il-pandemija globali. Dan intqal mill-Prim Ministru Malti Robert Abela f'kummenti lill-midja fit-tmiem summit speċjali tal-Kunsill Ewropew ta' jumej fi Brussell. Dr. Abela spjega kif il-mexxejja Ewropej staqsewh dwar is-suċċess tal-programm ta' vaċċinazzjoni li għandu pajjiżna. Ferħumana nistqar li ħafna mexxejja ġew jitkellmu miegħi u saqsewna kif ħdimna u għalhekk spjegajt il-mod kif imxejna mill-bidunet sa mill-bidu tal-ordnijiet tal-vaċċin sa meta ġejna biex nagħtu l-vaċċin u raw li Malta pajjiż li tuħu l-affarijiet bis-serjetà, pajjiż li huwa organizzat li jaf imexxi l-affarijiet tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar issa aħna wkoll niċċelebraw meta l-bqija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea, il-bqija tad-dinja wara kollox, tilħaq dan it-tragward tant importanti għaliex irridu nifhmu li mhux biss pajjiżna li jrid jilħaq il-herd immunity imma id-dinja kollha aktar ma nilħqu dak it-target malajr iktar ikun tajjeb għal kulħadd. Il-Kunsill Ewropew laqgħu wkoll l-aħbar li l-Unjoni Ewropea qablet dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin bil-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq l-importanza ta' din l-għodda importanti sabiex ikun iffaċilitat il-moviment tal-persuni fl-Unjoni Ewropea. Malta kienet minn tal-ewwel fost il-pajjiżi Ewropej li saħqet sabiex din is-sistema tidħol fis-seħħ. Aħna rridu naraw li nġibu l-turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna iżda b'mod sigur ukoll. U l-ċertifikat se jkun waħda mill-aqwa għodot li se jkollna d-dispożizzjoni tagħna kienet idea li sa mill-bidu qed timbuttajnija bħala pajjiż u li se tkun qed tiffaċilita dan il-prinċipju bażilari tal-Unjoni Ewropea, il-moviment tal-persuni li konna mċaħdin minnu f'dawn l-aħħar xhur. F'dan is-summit tul il-jum ta' tlieta il-mexxejja Ewropej qablu li sal-aħħar ta' din is-sena se nagħtaw minn tal-inqas 100 miljun doża tal-vaċċin lil pajjiżi terzi. Hawnhekk Dr. Abela għal kif l-Unjoni Ewropea għandha responsabilità fuq livell globali u li tgħin lil pajjiżi fil-bżonn permezz ta' donazzjonijiet ta' vaċċin lejn pajjiżi terzi li m'għandhomx aċċess għat-tilqim. Il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll fuq it-tibdil fil-klima li sal-2050 ikun hawn ħielsa mill-karbonju. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega li teżisti l-ħtieġa li ssir analiżi fuq livell nazzjonali ta' impatti ekonomiċi, ambjentali u soċjali ta' miżuri proposti f'kull settur. F'dan is-summit li beda it-tnejn fil-għaxija wassal biex il-mexxejja Ewropej qablu sabiex ikun hemm imposti sanzjonijiet ġodda fuq il-Belarus. Dan hekk kif il-mexxejja Ewropej qablu li l-ebda ajruplan tal-linja tal-ajru tal-Belarus ma jgħaddi mill-ispazju tal-ajru Ewropew u l-ebda ajruplan tal-linji Ewropej ma jgħaddi mill-ispazju tal-ajru tal-Belarus. Dan wara li l-ġurnalist mill-Belarus li huwa voċiferu kontra l-President Alexander Lukashenko ġie arrestat hekk kif l-ajruplan tniżżel fil-Belarus. Il-mexxejja Ewropej ikkundannaw ukoll il-ħtif tal-Prim Ministru u l-President tal-Mali minn soldati tal-pajjiż. Dwar il-Vant Nofsani, il-Kunsill Ewropew laqa l-waffin mill-ġlied u tenna fuq l-impenn għal soluzzjoni bejn iż-żewġ stati li din hija wkoll il-pożizzjoni li dejjem saħqet Malta.